angeli del Signore. Accogliete la sua anima e presentatela al trono dell'Altissimo. Qabel il-MotoGP li għaddiet esprimejt ix-xewqa li tirbaħ biex titla' fuq l-ogħla post tal-podium u tħares lejn l-ammiraturi tiegħek. Jiddi speċina li dan ma seħħx imma nieħdu gost li millum se titla' fuq l-ogħla podium li jeżisti u minn hemm se tħares lejn għall-koll. F'dawn il-kliem mill-isqof ta' Rimini ingħatat l-aħħar tislima lil Marco Simoncelli ta' 24 sena li tilef ħajtu f'inċident traġiku li deher dirett fuq it-televiżjoni kmin inħadd filgħodu waqt il-MotoGP tal-Malasja. Kien funeral illi jiexed l-ammirazzjoni li kien igawdi minna din il-personalità sportiva deskritt bħala ġuvni meravigljuż. Preżenti aktar minn 60,000 ruħ. Fostom is-sewwieq Taljan u ħabib tal-vittma Valentino Rossi, li kien involut fl-inċident li fih it-tajjer Simoncelli li spiċċa mal-art mingħajr helmet u tilef ħajtu. Reazzjoni tiegħi kienet bikja waħda, nfqajt nibki bħal tarbier. Dik kienet reaction tiegħi. Pierre Borch, il-preżentatur tal-programm dwar il-muturi On the Road, jitkellem dwar kif jibqa' mfakkar Marco Simoncelli. Marco Simoncelli huwa bniedem simpatiku ħafna, kont qed naspira li nibda nissapportja lilu xi serba' tiegħi oħra, Valentino jibda jaħseb biex jirtira. Huwa bniedem kwiet ħafna, mistħi, però biex ikun xi ħaġa differenti minn ħadd ieħor ħalla xagħru b'dak il-mod għax qal irid ikun differenti minn ħadd ieħor. Pierre Borch itemm jgħid li se jibqa' f'qalbu l-aħħar mudell tal-mutur ta' Simoncelli illi xtara għall-kollezzjoni tiegħu ftit tal-ġimgħa ilu. Kombinazzjoni xarilu kont sqallija. U l-aħħar modell li xrajt jiena nixxi ta' Rossi biss għandi kollezzjoni tiegħu. Però Simoncelli minn dejjem kont kien jogħġobni u xrajt il-modell tiegħu l-aħħar wieħed ġifieri xarilu. Nożżu minn qalbi żgur.